Bejn din is-sena u s-sena d-dieħla, il-Gvern se jkun investa biljun euro f'għajnuna għal familji u n-negozji sabiex il-kontijiet tal-enerġija u l-prezzijiet tal-fuels ma jolewx. Tkellmet dwar dan il-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta ċertezza u stabilta li fija affukat kif il-Gvern se jalloka 10% mill-baġġett għas-sena d-dieħla sabiex jassigura stabilta fil-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuel għal Maltin u l-Awċin. Hija tat spjegazzjoni ta' x'kien jiġri kieku l-Gvern ma intervjenix u investa dawn il-miljuni ta' euro. Li kieku ħallejna id-dawl, l-ilma, il-fuels u il-gas jolew skont is-suq internazzjonali, kieku l-inflazzjoni f'pajjiżna kienet tkun aktar mid-doppju ta' dak li hi llum. Kieku familja ta' erba' kienet se tispiċċa b'2000 euro anqas fil-but kull sena. Jiġifieri aktar minn paga medja ta' xahar sħiħ. Ma żilniex din it-triq ta' tariffi li jolew skont is-suq. Il-Ministru Dalli fakret li quddiem sfida internazzjonali fil-prezzijiet taż-żejt qabel 2012, il-Gvern Nazzjonalista kien qolla t-tariffi tad-dawl u l-ilma b'mod qawwi. Dik id-deċiżjoni kienet swiet aktar minn 100 miljun euro minn bwiet in-nies. Sitwazzjoni bħal dik qed narawha sseħħ illum ukoll f'pajjiżi oħra li jażlu triq li jħallu l-prezzijiet tal-enerġija jolew minflok żammew mat-triq tal-istabbilta bħalma għamel il-Gvern Malti. Ma naqas li l-Ministru għall-Enerġija tagħmel referenza wkoll għal fatt li pajjiżna kiseb bosta derogi fil-livell Ewropej għas-settur tal-enerġija. L-enerġija rinnovabbli wkoll ingħatat importanza fil-budget għas-sena d-dieħla u l-Gvern se jnieti bosta skemi ta' għajnuna sabiex ikompli jżid aktar sistemi ta' enerġija rinnovabbli. Is-sena d-dieħla permezz tal-iskemi ta' għajnuna ħankomplu nżidu il-ħidma tagħna u l-investiment biex inkomplu jkollna aktar sistemi ta' rinnovabbli. Mod globali għas-sena d-dieħla ser nkunu qegħdin ninvestu aktar minn 28 miljun euro f'sistemi differenti ta' rinnovabbli. Il-Ministru Dalli kompli tajt li llum Malta għandha aktar minn 10.7% tal-enerġija li ġejja minn sorsi rinnovabbli meta kkumparat ma' 3.7% li kellna fl-2013. Sabiex tibqa' tiġi żgurata s-sigurtà fil-provista, Malta qed tinvesti fit-tieni interconnector b'investiment ta' 160 miljun euro. Dan se jkun jagħti aktar flessibilità u serħan il-moħħ. Il-Ministru elenkat numru ta' investimenti kruċjali li mistennija jsiru fix-xhur u s-snin li ġejjin minn entitajiet u aġenziji li jaqgħu taħt ir-responsabilità tagħha. Fis-sena 2023 il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma se taħdem biex tlesti diversi proġetti li flimkien jiswew 37 miljun euro sabiex tkompli ttejjeb l-infrastruttura tal-ilma u tad-drenaġġ. L-Malta wkoll se tidħol fit-tieni sena tal-programm ta' 9 miljun euro biex isiru proġetti ta' tisħiħ tan-netwerk tad-distribuzzjoni tal-elettriku biex dan is-servizz isir aktar sigur. B'riżultat tax-xogħlijiet li saru din is-sena b'investiment ta' 15 miljun euro, is-sajf li għadda kellna tnaqqis ta' 33% fil-tuħ tal-provista. Il-Ministru Dalli qalet li s-sena d-dieħla se tkun kruċjali għall-investiment tal-Gvern fl-enerġija rinnovabbli offshore għax se jistiedel lis-settur privat jinvesti f'dan il-qassam ta' enerġija nadifa fl-ibħra Maltin. Ma nqas li semmi miżuri oħra bħall elettrifikazzjoni tal-karozzi u l-ħidma sabiex jiżdiedu 1200 charging station ġdid fis-sentejn li ġejjin. Il-ħidma tagħna biex niżguraw servizzi tal-enerġija ambjentalment sostenibbli, affidabbli u bi prezz stabbli hija mifruxa fuq numru ta' binarji li qed naqduhom flimkien biex nilħqu lan aħħari tagħna. Serħan il-moħħ lill-familji u lin-negozji tagħna, stabilità u ċertezza. Bil-budget għas-sena d-dieħla, l-ewwel minn 5 ta' din il-leġislatura, qed inkomplu nuru kif ser inkomplu għaddejjin b'din il-ħidma. Fejn pajjiżi oħrajn din jaraw sfida, aħna din naraw opportunità li nkomplu naħdmu għal futur sostenibbli. Il-Ministru Mirjam Dalli notat ukoll li sħab soċjali kollha ta' pajjiżna laqgħu l-investiment massiġġ li qed jagħmel il-Gvern fis-settur tal-enerġija biex bekk ma jitfax il-piżijiet fuq il-ħaddiema, il-familji u n-negozji Maltin.